Il-Gvern Laburista qiegħed falli milli jindirizza l-ammont ta' studenti li mhux qegħdin ikomplu bl-istudji tagħhom. Minkejja l-wedi li saru mill-Gvern Laburista fl-edukazzjoni pajjiżna jinsab ma tal-aħħar fl-early school leavers minħabba nuqqas ta' pjanar. Eksosna l-Partit Nazzjonalista fi stqarrija maħruġa mill-kellima l-edukazzjoni Clyde Puli. L-early school leavers hija problema li l-Gvern mhux qed jindirizza b'serjetà, speċjalment meta dawn l-istudenti ma jkunux jistgħu jaspiraw għall aqwa impjiegi bl-aħjar paga u minflok jispiċċaw fil-morsa ta' cheap labor li qed tiżdied bil-politika tal-Gvern li jkabbar l-ekonomija bil-popolazzjoni mingħajr pjan fit-tul. L-istatistika turi li bejn l-2004 u l-2014 kien qed isir titjib fuq l-early school leavers, iżda mill-2014 sal-lum pajjiżna ma ra l-ebda forma ta' titjib. Il-Kummissjoni Ewropea stess ikkonfermat li fl-early school leavers Malta tinsab l-aħħar fl-Ewropa bid-doppju tal-medja Ewropea u allura ferm il-bot mill-mira Ewropea li dawn l-istudenti li ma jkomplux jistudjaw jonqsu għal 10%. Il-Partit Nazzjonalista insista fuq pjan serju mill-Gvern biex joħroġ is-settur edukattiv mill-kriżi li daħlu fiha hu stess.